Tajjeb, mela diġà ġiet mogħtija lilkom is-silta u x'hekk minn Mattew 7 vrus 21 sa 29. sa 29. Kapitlu 7 ta' Mattew. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna ta' smawwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna xjatem u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom. Warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisien tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Biex nittu anke fil-kontest biex nifhmu fejn tinsab din is-silta fil-Vanġelu ta' San Mattew. Il-Vanġelu ta' San Mattew għandu jisu 5 diskorsi twal ta' Ġesu. U jibdew jiġifieri mill-bidu minn kapitlu 5 u jibqgħu sejrin sal-aħħar isu sa kapitlu 25. Jiġifieri tul tal-Vanġelu kważi kollu kemm hu biex ngħidu hekk. U fl-aħħar ta' kull diskors twil fil-fatt għalhekk nafu fejn jispiċċaw dawn id-diskorsi għax isu hemm formula illi tingħat mill-Evanġelista San Mattew li f'dan il-każ jgħid huwa l-vers eżattament wara s-silta li qrajna imma ma inkludejtix. Jgħid meta Ġesu temm dan id-diskors u jkompli jew meta Ġesu temm jgħid dawn il-kliem kull darba meta Ġesu temm insibuha diversi drabi li turina li hemm sezzjoni ta' kliem importanti ta' Ġesu. U dina propju hija l-ewwel waħda li nsibu fil-Vanġelu ta' San Mattew. U l-kliem li kien għadu kemm qal Ġesu meta Ġesu temm dan id-diskors mhux qed jirreferi biss għal dawn l-4 vrus li qrajna aħna, ma jirreferi fil-fatt tal-kapitlu 5, 6 u 7 kemm huma li huma d-diskors tal-muntanja. Ġifieri nafu d-diskors tant famuż ta' Ġesu fuq il-muntanja huwa dan id-diskors li qed nitkellmu fuqu prattikament hawnhekk. Għalfejn din is-silta hija importanti għaliex aħna qed nitkellmu fuq is-sena tal-ħniena, imma ovvjament il-ħniena m'għandniex noħduha for granted, mhux hekk? Forsi din is-silta tal-lum pjuttost turina kemm hekk propju dan. Il-ħniena talla ma nistgħux niċċajtaw magħha. Ġifieri Alla huwa ħanin, però Alla jridna ngħixu fil-verità. U għalhekk dawn il-kliem tal-lum huma importantissimi għaliex ġejjin minn fom dik il-persuna li se tiġġudikana, dik il-persuna li se jkunu qudiemha fl-aħħar ta' ħajja tagħna fuq din l-art u li se jgħidilna l-ħajja tagħna sejra vi jew va. Kif tafu vi hija tajba ħafna u va hija ħażina ħafna jew bil-kontra kif tridu. Imma ġifieri m'hemmx fejn titfixkel tajjeb, ġifieri Ġesu stess immaġinaw ikollok imħallef. Se tidher quddiem imħallef. U tafu intkom l-imħallef ovvjament mhux suppost joqgħod jiddiskuti miegħek il-każ jekk huwa l-każ tiegħek jekk inti se tidher qudiemu ma jiddiskutix miegħek. Imma hawnhekk għandna din. Immaġinaw imħallef illi ġie għandek u qallek isma' inti jekk tagħmel hekk u hekk, is-sentenza ħadd tinqata' favorik. Imma jekk tagħmel hekk u hekk jew ma tagħmilx hekk u hekk, se tinqata' kontrik. Għallek. Ma tistax tkun iktar ċara minna dil-biċċa tax-xogħol. U Ġesu li huwa l-imħallef qed jgħidilna x'għandna nagħmlu jew x'm'għandniex nagħmlu biex is-sentenza tinqata' favorina prattikament. U hekk propju
Ġesu hija impressjonanti dina li qed qiegħed lilu nnifsu bħala l-imħallef tal-univers, tal-umanità kollha kemm hi. Jiġri l-iskribi u l-Fariżej u r-rabbini li kellhom il-lut kienu kollha l-awtorità tagħhom minn fejn jġibuha mit-tradizzjoni. Allura dejjem jirreferu għal x'intqal qabel, x'qal Mosè u dan l-affarijiet kollha. Imma Ġesu jgħidilhom dawn il-kliem. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħidu lili. Imbagħad jien ngħidilhom. Ġifieri jagħmilha ċara ħafna, jien li mħallef. Ma tistax tkun iktar ċar minn hekk. U għalhekk il-żewġ tifrus ta' wara, jiena ma nkludejtx hawnhekk, imma jgħidu proprju hekk. Ġara li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu. Għax hu kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba tagħhom. Żgur li għandu s-seta', jekk qed jgħidlek li hu se jiġġudikak x'm'għandux seta'. Għalfejn importanti wkoll din is-silta għaliex ħafna drabi l-Ġesu nsibuh isu jikkritika u jikkoreġi u jirrabja mal-Fariżej jew mal-Lut. Ovvjament dak li Ġesu kien jgħid lill-Fariżej u l-qassisin il-kbar, dak japplika lina wkoll. Ma nistax ngħidu qed naqraw il-Vanġelju u ngħidu u le dan għalihom kienet jgħidu mhux għalina aħna x'għandna x'naqsmu mal-qassisin il-kbar. Le, Ġesu dak li qed jgħid japplika għal kull persuna. Imma waqt li ġeneralment kienet jiddiskuti u jindirizza lil dawn il-Lut, fil-Vanġelju tal-lum Ġesu qed jitkellem fuq nies li huma insara. Fuq nies li huma insara. Ħafna jiġu jgħiduli fismek aħna keċċejna x-xaten, fismek aħna mulej. Qed isejħulu mulej għaliex jemmnu li huwa il-Messija fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri Ġesu qed jitkellem fuq insara illi jgħixu b'xi mod u ieħor il-ħajja reliġjuża imma se tiġihom ħażin. Jew hemm xi ħaġa essenzjalment ħażin f'dak li qed jagħmlu. U għalhekk din is-silta hija importanti ħafna li hekk noħdu anke bis-serjetà. Biżżejtkom biżżejjed tajjeb? Mela nistgħu nkomplu tajjeb. Mela, l-ewwel sezzjoni tajjeb għandna sezzjoni hemmhekk vers 21 sa vers 23. Mela ħa naraw daqsxejn din is-silta, insemmi xi affarijiet partikolari li nsibu f'din is-silta, f'din il-lezzjo mhux hekk l-ewwel parti tar-riflessjoni tagħna li fiha nippruvaw nifhmu s-silta iktar fil-fond, ħalli mbagħad naraw kif napplikawha għalina. L-ewwel nett nibda propju vers 21 bil-kelma li Ġesu jirrepeti mulej, il-kelma mulej, Lord bl-Ingliż. Kurios bil-Grik, kurios hija ġejja mill-kelma mill-aġġettiv li huwa l-istess, kurios ukoll. U l-aġġettiv ifisser awtorità, xi ħadd li għandu s-saħħa u l-awtorità, di li tfisser kurios. U għalhekk ovvjament persuna li inti sejjaħlu kurios qed tgħidlu inti għandek is-saħħa u għandek l-awtorità, għandek awtorità biex ngħidu hekk legali. Aħna ġieli nitkellmu f'każijiet pereżempju ta' dnub, aħna meta nidimbu fir-realtà da li jiġrilna li nkunu qed nagħtu l-awtorità legali lix-xitan biex jidħol fil-ħajja tagħna, biex idaħħal siequ fil-ħajja tagħna. Meta nidimbu hekk qed nagħmlu, qed niftulu l-bieb ngħidulu inti għandek id-dritt fuq ħajti, hekk qed nagħmlu. U Ġesu meta aħna ngħidulu inti il-mulej qed ngħidulu huwa int li għandek id-dritt fuq il-ħajja tiegħi, mhux juri għalhekk ma jistax ikun li Ġesu qed ngħidlu mulej u fl-istess ħin qed nidneb, ma jistax ikun hija inkonsistenza kbira. Hija għal din ir-raġuni li din il-kelma speċifika mulej ix-xitan qatt ma juża meta jirriferi meta jiddjaloga ma' Ġesu. Qatt ma jgħidlu inti il-mulej, jgħidlu inti l-qaddis ta' Alla, naf minn int u ħaġa oħra, imma qatt ma jgħidlu inti il-mulej għaliex meta tgħidha qed tgħidlu inti għandek awtorità fuq il-ħajja tiegħi. U dik ix-xitan ma jistax jgħidha, mhux hekk? Jiġifieri narfu kemm hija kelma
kbira din il-kelma li aħna nużawha tant spiss forsi b'mod tant faċli. Fl-istessin naħsbu anke kemm il-Ġesu tonorah din il-kelma meta ngħidulu inti il-mulej tal-ħajja tiegħi kemm hija xi ħaġa sabiħa li hu pjaċir biha fit-talb tagħna. Issa Ġesu fl-istess vers jgħid mhux kull min jgħid mulej, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawwiet. Dan hu dak li jsalva. Dak li jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawwiet. Isu dak li qed jgħid Ġesu hawnhekk huwa illi għan-nisrani l-unika ħaġa li hija verament importanti hija li tagħmel ir-rieda tal-missier. La iktar u lanqas inqas xejn iktar. Din hija l-unika ħaġa li trid tiffoka fuqha. Li tagħmel ir-rieda tal-Alla. Ġifieri għalhekk din is-silta hija fondamentali, hija tant importanti. Tant hekk li Ġesu wkoll għallimna f'dik it-talba sabiħa li tagħna ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art li l-Knisja kif tafu titlobha 3 darbiet b'mod uffiċjali fil-liturġija tagħha fil-lawdi li nitolbu flimkien fl-asar u matul il-qudiesa. Kull darba intennu din it-talba tal-missierna, ġifri araw kemm hi talba importanti għall-Knisja. Ikun li trid int il-Knisja 3 darbiet b'mod uffiċjali lil Alla tgħidu ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Naħseb mill-kliem ta' Ġesu hawnhekk diġà jgħid mhux kull min jgħidli, mhux kull min jgħid lili, imma kull min jagħmel, mhux kull min jgħid imma kull min jagħmel. Tgħid prattikament mhux il-kliem imma l-għemil, il-fatti, fuq dana qed jibbaża kollox Ġesu. U ovvjament insemmi daqsxejn lil-ħutna l-Protestanti li huma partikolarment il-born again Christians illi lilna l-Kattoliċi kritikawna ħafna u jikkritikawna għadhom dejjem jinsistu le mhux blemil, imma bil-fidi f'Ġesu Kristu nsalvaw. 100 darba u 1000. Jiena insalva mhux għax tifel sew u għax nagħmel affarijiet tajbin u għax naf inqaddes u hekk. Insalva għaliex nemmen f'Ġesu, għaliex qed il-fiduċja tiegħi f'Ġesu, għaliex għażiltu biex ikun is-Salvatur tiegħi. Dika diġà jiena diġà ħadt il-pass u dħalt fil-ħajja diġà. Imma mbagħad tiġi l-parti l-oħra li insisti fuqha Ġesu anke f'dan il-Vanġelu kif qed naraw anke llum li jrid ikun hemm l-emil u l-emil ma nagħmlux biex naggwadanja l-punti jew biex insalva imma għaliex jiena diġà salvat. L-emil li għandi nagħmel ir-rieda tal-Alla nagħmlu għaliex inħobb il-Ġesu, għaliex irid nobdih. Ġesu jgħidli nagħmel hekk u nagħmilha. Nagħmilha għaliex inħobbu, għax diġà aċċettajtu fil-ħajja tiegħi, diġà huwa il-mulej tiegħi, allura jekk jgħidli biex nagħmel il-ġid, nagħmlu, jekk jgħidli nagħmel opra tajba, nagħmilha. Jien nagħmilha mhux biex insalva, jien diġà salvat. Nagħmilha biex nobdih u b'sens ta' gratitudni għall-imħabba li hu wera miegħi diġà. Ġifieri forsi kultant din il-kritika mhux dejjem hija ġustifikata, ġifieri jiddependi kif narawhom l-emil. Imma dan il-Vanġelu, l-Evanġelju ta' Mattew, fih insibu Ġesu jinsisti fuq l-emil, anka fil-parabola tan-naċ u l-mos, illi jinsibuha biss fil-Vanġelju ta' San Mattew. L-istess x'inhi d-distinzjoni bejniethom daw mhux kemm emmnu u kemm talbu imma x'għamilt. X'għamilt ma' ħuk iż-żgħir, ma' uħtuk iż-żgħir, maż-żgħar, ma' li żgħar fost ħuti. Di. Ġifieri kif qed tissarraf il-fidi tiegħi fl-aħħar mill-aħħar. Ġesu naħseb li hawnhekk qed jindirizza ftit persuni li huma daqsxejn bħalna l-Maltin. Il-Maltin aħna tafu kif naħseb mhux aħna biss ta' bejnietna, ikollok xi qaddis f'xi pożizzjoni importanti u tipprova jew ixxaħmu jew tilaqu bil-Malti skużawni l-kelma imma tipprova jew twedu li se tagħta xi vot intu l-familja tiegħek. Aħna hekk sejrin u kultant, mhux hekk sejrin aħna ta' ġewwa u għamilli pjaċir, inta għamilli pjaċir u mbagħad jingħidlek ieħor. Kultant forsi l-Ġesu
hemm min jaħsbu daqsxejn hekk u issa nirranġaw u mbagħad tipprova tagħmel żewġ affarijiet tajbin hekk, żewġ opri tajbin jew żewġ salbiet. Le, Ġesu huwa serju u ħadd mu se jitħaq bih, m'għandu bżonn lil ħadd fir-realtà, aħna għandna bżonnu u għalhekk ma tistax tabbuża minn din ir-relazzjoni. Darba kien hemm waħda mara sempliċi, qaddisa, imma jekk iggustajta fis-sempliċità tagħha għaliex qalt li Ġesu ngħidlu pereżempju jagħmel xi ħaġa u jobdini. Ovvjament hi ma rridx tajda bħal meta taf kif nifhmu għas-soltu jobdini Jesu Ġesu jatem biex imma ridet naħseb tajt jismani u naħseb hekk ridet tajt imma l-mod kif qalita jisu forsi tesprimi ċertu idejat forsi anke żbaljati li ġieli jkollna. Aħna rridu nobdu lilu, nissottomettu l-ħajja tagħna lilu totalment. Vers 22. Araw daqsxejn l-insistenza fuq ismek, insibuha 3 darbiet. Mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna x'jaten u f'ismek 3 darbiet, f'ismek. Jisu dawn il-persuni kellhom il-formula tajba, il-formula f'ismek u raw affarijiet kbar, mirakli, x'jaten jaħarbu, predikazzjoni forsi anke b'mod straordinarju, però kienu qed jagħmlu xi ħaġa verament ħażina. Jiġifieri mhux biss li jkollok it-talb kif suppost, li taf il-formuli kif suppost, u l-liturġija kif suppost u ma tagħmel żball u kollox għax hemm min jiffissa u mbagħad anke madwar l-artal li kollox nagħmluh eżattament kif jgħidu r-rubriki walla ħares nagħmlu żball. Le, Ġesu mhux dak biss jara ħafna iktar minn hekk. Però illum Ġesu qed jurina kemm u dan ma jgħodx għal dawn l-affarijiet biss, kemm ma jimpressjonax ruħu bl-affarijiet reliġjużi tagħna. Hawnhekk isemmi Ġesu 3 affarijiet li tipprofetizza mhux f'ismek aħna ħabbarna l-messaġġ ta' Alla. Konna profetiċi wassalna l-kelma t'Alla. Mamma mija, f'isem Ġesu. Xorta, Ġesu ma jimpressjonax. F'ismek keċċejna x'jaten. L-istess ma timpressjonax. Waħedha hekk fiha nfisha, waħedha ma timpressjonax. Għamilna mirakli kbar. L-istess. Però isu interessanti li Ġesu mhux fuq dawn it-3 biss jieqaf fir-realtà. Ġesu hemm fuq affarijiet realtajiet reliġjużi oħrajn ukoll jagħmel insistenza illi affarijiet reliġjużi mhux se jimpressjonawh. X'qed ngħid? Anke b'mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Mattew, b'mod partikolari ma mhux biss, insibu pereżempju Ġesu jikkritika atteġġamenti marbutin ma' azzjonijiet reliġjużi oħra. L-ewwel waħda, it-talb. Hawnhekk ma jissemmix it-talb, imma Ġesu jgħid meta titolbux bħal l-ipokriti. Inti tista' titlob bħal l-ipokrita. Dawna jitolbu biex jidhru kemm huma sbieħ, kemm huma bravi, kemm huma qaddisin, jew inkella jmorru quddiem Alla, jiftaħru quddiem Alla bħal dik il-parabola tal-Fariżew u x'hekk u l-Pubblikan. Wieħed minnhom qed jitlob quddiem Alla quddiem net fit-tempju min jaf kemm xejjer idejh u ħaġa oħra, imma għal Alla ma kien ifisser xejn. Mbagħad, pereżempju, Ġesu jsemmi wkoll il-pagani illi jimmultiplikaw il-kliem tagħhom, titolbux toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Ġifieri hemm talb illi Ġesu ma jimpressjonax. Loti tal-karità, l-istess Ġesu jikkritikaw ukoll fl-istess Vanġelu ta' San Mattew. Tista' tagħti l-karità għal raġunijiet żbaljati. Jiena darba ġieli nsemmi ċirkustanza li ltqajt magħha darba kont qiegħed party u kien hemm xi ħadd ġie qabad ċertu ammont ta' flus u litteralment ċejjirhom quddiem l-oħrajn għalli fader din għall-Knisja. U ħadthom jien. Ħadthom ma kinux għalija, kienu għall-Knisja. Tihom il-Knisja, però illi tagħmilha hekk dak il-ġest ma kontx nafsi naqbad ngħid jien, ma kontx nafsi naqbad ngħid.
Kemm hu faċli li kultant ma rridx niġġudikah il din persuna ma jiena xxokkjani ġifieri, però nistgħu nagħmlu karità għall-iskopijiet ħżiena. Is-sawm ukoll Ġesu jgħid toqgħodx tqarras wiċċek bħall-ipokriti. Ġifieri inti tista' ssum lil Alla ma tkun qed timpressjonah xejn. Għaliex għajdek inti diġà ħadtu ħlasek, diġà qalulek proset in-nies u qalu kemm hu qaddis. Allura ma timpressjonax. L-aħħar waħda li se nsemmi, il-familjarità kbira ma' Ġesu ukoll ma timpressjonax. Kilna u xrobna miegħek aħna u intallimt fil-pjazezz tagħna u jwieġeb u jgħidilhom ma nafx minn intom. Din nsibuha fil-Vanġelu ta' San Luqa, imma Ġesu qed jirreferi proprju għan-nies illi ħassuhom mitla ta' Ġesu. Kienna l-kirxa flimkien aħna minn ta' ġewwa konna dejjem induru mal-Knisja, dejjem nilabu fis-sagristija u ħaġa oħra. Mela, isu Ġesu qed tikkritika forsi l-iktar ħaġa li qed jikkritika hija forsi l-ipokrezija illi inti minn barra tagħmel xi ħaġa ma fir-realtà fil-fond ta' qalbek qed tagħmel ħaġa oħra. Għaliex tiskanta kemm huwa faċli li nagħmlu affarijiet reliġjużi imma l-qalb tagħna ma nkunux qegħdin inħallu l-Ġesu verament imissilna, ibiddililna, jiffurma, jimliha bil-grazzja tiegħu. Faċli tagħmel affarijiet reliġjużi, kollok ġobb, isu ġobbu bħala qassis u aħna bħala lajċi tagħmel affarijiet reliġjużi imma qalbek ma tkunx hemm. Ma tkunx imkien ieħor. U għalhekk anke il-profeta Ġeremija f'kapitlu 7 jikkritikaw waħda sew, iredhom il-profeta Ġeremija lin-nies. Jgħidilhom mhux billi tgħidu it-tempju tal-mulej, it-tempju tal-mulej, it-tempju tal-mulej. Għax il-mulej se jkisser kollox hawnhekk bħalma kisser it-tempju ta' Xilo. Ġifieri isserraħx moħħok fuq l-affarijiet reliġjużi. Ġesu jgħid iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri, vers 21 jgħid daw huma li jogħġbu lill-Alla li jitlu fis-saltna ta' Alla. Imma mbagħad ftit iktar l-isfel, vers 23, Ġesu meta jgħidilhom biex iwarbu minn qudiemu il dawk li mhux qed jagħmlu rieda ta' Alla, x'għidilhom? Warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Ġesu ma qallhomx intom li mhux qed tagħmlu r-rieda ta' Alla, imma intom li qed tagħmlu l-ħażen. Araw x'qabża enormi. Ġesu qed jgħidilna jekk inti mhux qed tagħmel ir-rieda ta' Alla, qed tagħmel ħażin. Qed tagħmel opri tal-ħażen. Hija xi ħaġa tal-biża'. Imma huma kliem serji ta' Ġesu, kliem li jreduna daqsxejn mhux ħażin. Kull ħaġa li hija l-barra mir-rieda tal-missier hija ħażina. M'hemmx fejn titfixkel. Issa din ir-rieda tal-Alla x'inhi? Mhux forsi ngħidu ma r-rieda ta' issa se nagħmel jiena, la nista' nitlob, la nista' nagħmel nagħti karità, la nista' nkun familjari ma' Ġesu. Le mhux qed ngħidu hekk, ovvjament. Ma x'inhi r-rieda tal-Alla? Jiena naħseb illi Ġesu issa fil-parti ta' wara jgħid min jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, sissa għadna qegħdin fl-ewwel diskors, fl-aħħar tal-ewwel diskors. Mela jekk qed Ġesu qed jirreferi għal kliemu, l-ewwel ma nagħmlu huwa nħarsu lejn x'kienet jgħid qabel. Ovvjament mhux dak li kienet jgħid qabel biss imma l-Vanġelu kollu, u mhux il-Vanġelu kollu imma l-Vanġeli kollha fir-realtà. Però almenu ħanaraw daqsxejn Ġesu x'qal, għax Ġesu ma qalx ma qabadx quder daqqa waħda lin-nies u qallhom jekk ma tagħmlux dak li ngħidilkom jien ma tsalvawx. Meta kien għadu ma qalilhom xejn, Ġesu kien kellimhom. X'kien qallhom qabel? Kapitli 5 sa 7 x'hemm fihom? Il-beatitudnijiet. Li inti jkollok il-kwalitajiet ta' Alla stess. Is-safa, il-ġustizzja, l-umiltà, ġifieri dawn il-kwalitajiet importanti, fondamentali. Imma Ġesu jinsista ħafna f'dak id-diskors twil fuq l-imħabba. Jinsisti ħafna fuq l-imħabba fil-prattika. Mela, x'jgħid Ġesu? Jitkellem kontra ir-rabja lejn l-oħrajn. Huwa sod ħafna fuq għadi, illi ma jistax jkollok rabja lejn l-oħrajn. Jekk tajjar il-ħub ġifa ħaqek in-nar tal-infern.
Impressjonanti. Jgħid ukoll jitkellem fuq l-importanza tal-maħfra li taħfir l-oħrajn u tar-rikonċiljazzjoni. L-iktar ħaġa fondamentali. Kemm issib anke fil-knejjes tagħna min għadu xejn, jiġifieri ma nafx kif jiskużaw ruhom in-nies kultant, jiġifieri li titqarb minn qudies rużarju ħaġa oħra, imma għal dik ma nkellimiex. Le, għax ma tafx kemm weġġatni, ma nġeraħiex. Ġesu li jitkellem ukoll kontra li niġġudikaw l-oħrajn. Kontrija, totalment. Għaliex meta tiġġudika m'intix qed tħobb. Il-ġenituri ma jġudikawx, mhux vera? Il-ġenituri li jħobbu l-tfal mhux tal-li ma jġudikawx tal-li jiskużawhom. It-tfal ikunu qed jafġu u xorta jaraw kif se jiskużawhom. U aħna rridu nħobbu, mhux qed ngħid li niskużaw id-dnub, imma fejn hemm l-imħabba m'hemmx ġudizzju. Jekk tiġġudika bl-imħabba biex tgħin il-persuna, imma mhux b'sentimenti ħżiena. Tajjeb jiġifieri naħseb fuq dan qed jinsisti Ġesu l-imħabba fil-prattika illi hemmhekk qed nuru li qed nagħmlu rieda tal-missier. Ħammuru għat-tieni parti issa is-sisien tajba u s-sisien ħżiena illi jissemma hawnhekk. Mela jagħti din il-parabola Ġesu fuq dak li bena fuq il-blat u ieħor li bena fuq ir-ramel. L-ewwel nett il-background ta' din il-parabola li Ġesu ġew niżlet ix-xita, ġew il-widien qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Waħda ġġarfet u l-oħra ma ġġarfitx. Issa żil din is-silta mhux għax il-bieraħ waqal ħajt ta' f'dik l-iskola. Ġifieri ma forsi mhux b'xejn sens mhux kombinazzjoni ġitni tajba illi insemmija għaliex kultant dan huwa l-background ta' din il-parabola ta' Ġesu illi ġieli kien ikun hemm xeba' xita li tiġik bil-qawwa kif ġieli jiġri Malta wkoll xeba' xita illi timlilek il-widien li jkunu nixfa tafu kemm tagħmel sħana fil-Palestina timlilek il-widien f'daqqa waħda u jkun hemm floods, ġifieri wisq ilma f'daqqa, jinżel wisq f'daqqa. Ovvjament din hija xi ħaġa li n-nies imdorrin jaraw, jesperjenzaw, ġifieri Ġesu mhux qed jivvinta xi ħaġa, xi parabola sabiħa illi m'għandix kuntest propju hemmhekk lokali. Ġesu l-idejat tiegħu, l-immaġini, l-istampi tiegħu biex ngħidu hekk jieħodhom dejjem mill-kultura tagħhom biex in-nies jifhmu. Mela, għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien. Ġesu jitkellem fuq li tagħmel dak li jgħid. Imma l-ewwel ħaġa li tagħmel biex qabel ma tagħmel huwa li tisma', mhux hekk? L-ewwel irid nisma' x'qed jgħid. U din hija xi ħaġa li Ġesu jagħtiha valur kbir li jiena nisimgħu. Huwa biss meta nisimgħu li mbagħad nista' nisma' minnu li nobdih. Insemmi żewġ siltiet fil-Vanġelu ta' San Mattew illi juru l-importanza propju tas-smigħ tal-kelma ta' Ġesu. Ġesu juri kif li tisma' lilu huwa fil-fatt li tagħmel ir-rieda tiegħu. Diġà, ċoj ir-rieda tal-missier, diġà, jekk qed tisimgħu diġà qed tagħmel ir-rieda tal-missier. Mela, f'Mattew 17 għandna il-silta tat-trasfigurazzjoni kif kien għadu jitkellem sħaba kollha dawl qattithom u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Din hija dan huwa il-kmand li ta' l-missier fuq il-muntanja, l-unika kmand, isimgħu lilu. Ftit kapitli qabel f'kapitlu 12, vrus 48 sa 50, insibu din ix-xena interessanti fejn Ġesu qed jippriedka għandu folla madwaru u tiġi ommu Marija u ħutu jiġu biex jitkellmu miegħu. Iżda hu wieġeb lil dak li kellmu qallu: min hi ommi u min huma ħuti? Imbagħad mett idu
lejn id-dixxipli tiegħu u qal dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawwiet dak huwa ħija u oħti u ommi. Daw x'kienu qed jagħmlu? X'kienu qed jagħmlu dan nies? Jisimgħu l-Ġesu. Kienu qegħdin f'riġlejh jisimgħu l-Ġesu. U kienu qegħdin għalkemm is-silta ta' trasfigurazzjoni sseħħ wara imma kienu qed jagħmlu r-rieda tal-missieri. Ġifieri diġà huwa l-ewwel punt importanti illi wieħed irid japprezza. Ġesu mbagħad ovvjament huwa titkellem fuq li tagħmel ir-rieda tiegħu tal-missieri, din diġà tkellimt fuqha. Imma mbagħad fl-istess vers Ġesu jgħid min jagħmel ir-rieda min jisma' u jagħmel dak li jgħidu isir jiġbaħ lill-bniedem għaqli. Isir jiġbaħ. Ma jgħidx jiġbaħ, isir jiġbaħ anke fil-Grieg qiegħda fil-futur. Il-verb huwa fil-futur. Isu l-impressjoni li jagħti Ġesu huwa illi wieħed bil-mod il-mod isu jikber f'din ir-realtà. Isir jiġbaħ wieħed illi qed jibni il-pedament id-dar tiegħu fis-sod. Ġifieri jiena mhux millum għall-għada illum smajt il-kelma ta' Ġesu bdejt nobdija u f'daqqa waħda diġà għandi d-dar soda, pedamenti kollu le bil-mod. Isir jiġbaħ bil-mod il-mod bħalma ddum biex tibni hekk ukoll iddum biex tasal biex issir qaddis f'ċertu sens ukoll. Tantu hekk illi il-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 6 isu iżid xi ħaġa oħra. Hawnhekk għandna biss. Isir jiġbaħ lill-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Imma fil-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 6 Ġesu jgħid bniedem għaqli li ħaffer fil-font sa ma sab il-blat. Ħaffer fil-fond, baqa ħaffer. Ġifieri diġà għandek isu iktar xogħol kważi, ġifieri dinha mhux millum għall-għada, trid iddum. U kif tistgħu timmaġinaw f'dak iż-żmien ma kellhomx l-inġenji li għandna llum biex anke llum idumu u jġennuk imma aħseb wara dak iż-żmien. Issa huwa proċess twil, huwa proċess li tajja kultant, però jekk inti qed tibni fuq l-imħabba kif jgħid Ġesu, id-dar tiegħek mhix se taqa'. Anke fil-ktieb tal-Anja tal-Anijiet insibu dawn il-kliem sbieħ illi jaqblu ħafna ma' din il-parabola ta' Ġesu għaliex jitkellem fuq l-ilma, il-gliegel tal-ilma, il-mijiet qawwija. Il-mijiet kbar mhuma se jaslu qatt biex jitfu l-imħabba. Lanqas ix-xmajjar ma jġorruha magħhom. Ġifieri l-imħabba li inti bnejt illi fuqha bbażajt ħajtek jista' jiġi x'jiġi mhux se jfarraka xejn. Qed niftakar issa proprju f'dak li kienet tajt Chiara Lubik, speċjalment fil-bidu, Chiara Lubik illi waqfet il-moviment tal-fokolari qalet meta rat l-esperjenza ta' madwara, ċowe kien żmien meta kien hemm il-gwerra, tieni gwerra dinjija, il-bombi qed ikissru kollox. U qalet x'nistgħu nibnu li dawn il-bombi ma jistgħux ikissru. Waslet għall-għarfien illi l-imħabba ma titkisser qatt. Inti ibni fuq l-imħabba u dak li tibni jibqa' żgur. Il-mijiet kbar mhuma qatt ma jaslu qatt biex jitfu l-imħabba lanqas ix-xmajjar ma jġorruha magħhom. U l-aħħar punt li nixtieq naqsam fuq din għal din il-lezzjon, mbagħad ngħaddu għall-meditazzju hija di. L-ewwel iż-żewġ tirġiel kemm l-għaref u kemm l-iblaħ, it-tnejn li huma qed jibnu, anke l-iblaħ qiegħed jibni. Ġifieri kemm jekk qed tisma' l-Ġesu u kemm jekk mhux qed tisimgħu, inti qiegħed fil-proċess fejn qed tibni xi ħaġa. Vera qed tibni xi ħaġa diżastruża, imma qed tibni. Timsax tajt li mod tagħmel xejn. Bħalma jgħid Ġesu, min ma jiġborx miegħi ixerret. Min mhux qed jiġbor miegħi qiegħed ixerret, qed jagħmel il-kontra, qed jagħmel xi ħaġa imma bil-kontra. Mela, dawn iż-żewġ irġiel it-tnejn li huma wara li bnew id-dar tagħhom żgur li t-tnejn ħassuhom safe. Qegħdin f'darek, għandek is-saqaf, għandek id-dar,
komdu qiegħed ġewwa tilqalek tagħtik protezzjoni mill-elementi, imma fir-realtà tiġi buffura qawwija tinduna li m'int sejf xejn. Jiġifieri kemm hu veru li kultant in-nies iħossuhom għaddejjin u hija mhux problema, għaddejjin mixjin imma mbagħad tinqala xi ħaġa fil-ħajja u tinduna li ċċaqalqek waħda tal-biża' għaliex fir-realtà ma tkunx bnejt sew. Hawnhekk fil-ewwel ittra ta' Pawlu lil Korintin, ta' San Pawlu lil Korintin, kapitlu 3, verus 10 sa 15, insibu xi ħaġa simili fejn San Pawl jitkellem ukoll fuq dawk li qed jibnu tajjeb u dawk li mhux qed jibnu tajjeb, imma hemm daqsxejn ta' differenza. San Pawl meta jitkellem fuq dawk li mhux qed jibnu tajjeb, mhux qed jirreferi għal nies li mhumiex qed jagħmlu rida tal-Alla, imma qed jirreferi għal nies li qed jippruvaw jagħmlu tajjeb, però hemm xi ħaġa nieqsa wkoll. U Pawlu jgħid se jsalvaw daw, se jsalvaw imma jgħaddu mid-tbatija jisimgħu din is-silta interessanti wkoll. Interessanti. Skont il-grazzja li tani Alla bħala bennej għaqli, hawn il-bennej għaqli Pawlu, jiena qed il-pedament. Ħaddieħor jibni fuqu, imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed li f'dak li ġat qiegħed, u dan hu Ġesu Kristu. Jibni x'jibni dak li jkun fuq dan il-pedament, deheb, fidda, ħaġar prezzjuż, injam u xlief tiben, ix-xogħol ta' kulħadd qatt jidher. Il-jum qatt jurih u n-nar qatt jikxfu u jipprova x'jiswa x-xogħol ta' kull wieħed. Jekk il-bini li wieħed ikun bena jżomm sħiħ, min jagħmlu jieħu ħlasu. Jekk il-bini jinħaraq, ħlasu jitilfu. Iżda huwa jsalva, imma jkun għadda minn ġon nar. Sinċerament ma nafx din is-silta tintużax bħala biex ngħidu hekk prova tal-purgatorju. Jiġri hu jsalva imma qisu se jgħaddi minn ġon nar. Però ma nafx, ma nidħolx fiha, il-kwistjoni hija illi Pawlu qed jitkellem fuq nies li vera jibnu, ma forsi mhux qed jibnu sew biżżejjed. U ovvjament il-pedament għandna dejjem nibnu fuq Ġesu li huwa l-imħabba vera. Tajjeb, nerġgħu naqraw daqsxejn is-silta bil-kwiet, hekk nitolbu l-Mulej illuminana mill-ġdid. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smawiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna xjaten u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisien tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Mela, xi meditazzjonijiet hekk, punti ta' riflessjoni għal ħajja personali tagħna, għandi 5 punti, nibda bl-ewwel waħda. L-ewwel Ġesu jsemmi dawn iż-żewġ tirġiel li qed jibnu, wieħed qed jisma' l-kelma tal-Alla u jagħmilha u l-ieħor qed jismagħha u ma jagħmilhiex. Mela, x'jiġri fiż-żewġ każijiet tiġri l-istess ħaġa. Jiġu t-tempesti, l-widien, ix-xita, r-riflu, ħaġa oħra. Tiġi l-prova. Ġesu ma jgħidx u dak ir-raġel iblaħ bena fuq ir-ramel u ġiet tempesta ħaġa oħra u dar tiegħu iġġarfet. U l-ieħor li sema l-kelma tal-Alla u għamilha bena d-dar tiegħu fuq il-blat
U għaliex kien jisma' l-kelma tal-Alla u jagħmilha, ħareġ il-bnazzi, kien hemm ix-xemx, kien hemm żiffa ħelwa dejjem li kellu fuq wiċċu u temm sabiħ. Ma jgħidx hekk Ġesu. It-tnejn li huma ballatilhom il-natura insomma. X'qed nipprova ngħid, kemm hu faċli li kultant nistennew preferenzi mal-mulej. Jiena tant nitlob u jien viċin tal-mulej u kif qed jiġri li da kollu? Ġesu qed jagħmilna ċara illi m'hemmx distinzjoni, id-distinzjoni hija fl-aħħar. Se jiġri fl-aħħar. Ovvjament, jekk inti qed tkun viċin ta' Ġesu jagħtik ħafna qawwa wkoll anke fit-tempesta. Ġifieri mhux qed ngħid illi mbagħad fl-aħħar se nsiru nafu nifhmu, le anke fil-proċess fid-dwatija il-fatt li għandna Ġesu li jwennisna u jimxi magħna diġà tagħmel differenza enormi. Imma ma nistgħux nistennew trattament speċjali, jisu aħna mhux se ngħaddu mill-problemi, mid-diffikultajiet normali li għaddi minnhom kulħadd. It-tieni punt. Ir-reliġjon tiegħi kif qed nipprattika hija reliġjon privata, xi ħaġa li nagħmel jien bejni u bejn Alla u daqshekk. Ġifieri nirranġa jien ngħid it-talb tiegħi biex nseraħ moħħi kollox sew jiena mal-mulej imma l-imħabba lejn il-proxmu mbagħad dik u hija ma l-affarijiet reliġjużi għamilthom. Il-Papa Franġisku riċentament tkellem fil-bidu tar-Randan, tkellem fuq is-sawm. U anke xi ħaġa pas-sawm, ġifieri jaraw is-sawm kemm hija xi ħaġa personali li tagħmilha inti, ma fir-realtà anke fil-ħsieb tagħna aħna hekk ngħidu niċċaħdu mill-ikel biex aħna jkollna x'nagħtu lill-oħrajn. Ġifieri mhux sempliċement iċċaħħad u dik il-lira żomma biex imbagħad fil-lajt ikollok iktar x'tixtri, imma biex tagħti. Okay? Ġifieri l-idea l-iskop huwa mhux xi ħaġa personali biss, imma xi ħaġa li twaslek għand ħutek. U l-Papa ikkwota lil missier il-Knisja, u mill-missieri tal-Knisja jismu San Ġwan Kriżostmu, illi qal dawn il-kliem. L-ebda qatt ta' virtù huwa kbir jekk ma jwassalx għal vantaġġ tal-oħrajn. Allura ma jimpurtax kemm se ddum is-sum jew torqodx fuq l-art jibsa u tiekol l-irmiet u tibki u tixer mal-mulej kontinwament. Jekk mhux qed tagħmel il-ġid lill-oħrajn, mhu qed tagħmel xejn kbir. Mhu qed tagħmel xejn kbir. Kliem impressjonanti li kwota l-Papa riċenti. Ġifieri tajjeb illi naħseb dawn il-kliem ta' Ġesu jiġaluna nifhmu eżattament ir-rida tal-Alla kif qed nifhimha u x'qed wassalni biex inħobb l-oħrajn. It-tielet punt wara ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudies, aħna fil-Qudies ovvjament dejjem għandna l-qari, ġeneralment inkunu attenti, assumi, imma faċli kultant forsi tkun daqsxejn aljenat jiġri xi ħaġa taljena rasek, però insomma il-kelma tal-Alla tiġi ċċelebrata, proklamata li huwa mument solenni u sabiħ li fih nistgħu nisimgħu dan Ġesu jkellimna, jkompli jgħidilna jurina kif nagħmlu biex hekk noġbuh fil-ħajja tagħna. Hemm bżonn li din il-kelma li nisimgħu inkunu smajnija hemmhekk, noħorġu minn hemm u nġorruha fil-qalb tagħna biex inkunu nistgħu nwettquha, biex inkunu nistgħu ngħixuha. Jiena dejjem kienet timpressjonani waħda mara illi kont naf minn parroċċa fejn kont naħdem, illi ġeneralment kienet tmur qudies filgħodu u ġieli kont nara fil-għaxija. U fil-għaxija kienet tgħidli Fader Stefan, nkun qed nitkellmu pereżempju tgħidli il-Vanġelu ta' dalgħodu kemm kien sabiħ u tibda tgħidli l-Vanġelu x'inhu. Ġifieri kont diġà qaddiest u pritkajt fuq u hekk imma tibda tgħidli. U laqas kont ngħidilha naf, kont nibqa' nismagħha. U mbagħad tibda tgħidli x'qal il-Monsinjur waqt il-pritka, għax dejjem jagħmel pritka qasira, il-Monsinjur li hemm. Entużjażmu, ġifieri din għaddi ġurnata
U din il-kelma għadha tentużjażma. Ġuri nisqar, ma tantx hija xi ħaġa komuni di illi tiltaqa' ma' persuna li fil-għaxija għadha entużjażmata bil-kelma imma di jekk kienet tagħmel naħseb hija eżempju tajjeb kif għandna nkunu aħna. Dik il-kelma naħduha magħna u nġorruha magħna u ħalli nkunu nistgħu nwettquha. Kif jgħid Ġagbu fl-ittra tiegħu f'kapitlu 1 vers 23 sa 25. Għax jekk xi ħadd jisma' l-kelma u ma jagħmilix, Ġagbu wkoll huwa wieħed li jinsisti fuq li l-fidi tgħixha, mhux sempliċement tistqarra ma tgħixha. Għax jekk xi ħadd jisma' l-kelma u ma jagħmilix, ikun bħal bniedem li jara f'mera il-wiċċ li bih twieled, jara lilu nnifsu, jitlaq u malajr jinsa kif kien. Imma dak li jarbel sewwa il-liġi perfetta tal-ħelsien, ġifieri din il-kelma tagħna, u jżomm sħiħ magħha, ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsa, iżda jkun wieħed li jagħmilha. Ħieni dan fl-emil tiegħu. Tajjeb. Ġifieri l-mulejna tilbuh illi ma nsofrux bid-dimensja, tajjeb fejn tidħol il-kelma tiegħu li nibqgħu luċidi, ċari u entużjasti wkoll. Punt numru 4. Kemm importanti li nieħu paċenzja biha nnifsi. Jiena il-direttur spiritwali kien jgħidili s-seminarju, hu paċenzja bik innifsek. U ġieli anke meta jiġu n-nies erru għandi ġieli nħobb ngħidilhom u hekk jitbissmu meta tgħidilhom, hu paċenzja bik innifsek għadek ma wasalx, jekk għadek ma wasalx, tibżax. Tistenniex li l-affarijiet mill-lum għall-għada f'daqqa waħda se ssir qaddis. Aħna kollha din fil-proċess bil-mod importanti li qed nibnu, qed infittxu, nixtiequ, qed infittxu l-Ġesu, ġifieri din importanti. San Benedittu darba qal tfittix illi tissejjaħ qaddis qabel ma fir-realtà tkun. Bil-mod. Imbagħad tiżejħulek qaddis l-oħrajn li jiġu warajk, tajjeb. Imma inti ħares lejn il-ftit li tista' tagħmel, ġieli ftit, ġieli ħafna, imma ħares lejn dak u l-mulej jkun qed iqaddisek hu. U l-ħames punt illi nsemmi huwa hija silta mill-Vanġelu ta' San Luqa li tajjeb li forsi anke nirrepetuha aħna wkoll. Forsi tafu waħda fil-lezzjo divina hemm ukoll possibilità li ddaħħal dik ngħidula aktio l-azzjoni, u ġifieri issa nagħmel. Anke xi ħaġa tkun xi ħaġa żgħira, talba żgħira, li inti tgħinek tkompli tgħix dik il-kelma u tirrifletti fuqha. Fil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 11, vers 28, insibu dawn il-kliem. Dik il-mara li kienet qalt l-Ġesu ħin is-sida li rdajt il-ġuf li ġibek, imma tassew ngħidlek aktar ħin ja dawk li jisimgħu il-kelma tagħna u jħarsuha. Ġieli araw l-insistenza ta' Ġesu, tisma' u tagħmel, tisma' u tobdi, tisma' u tħarrisha. Mela forsi anke biex nirrepetu, forsi anke d-dar il-lejla għada, hekk nistgħu nirrepetu dan il-vers. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tagħna u jħarsuha. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tagħna u jħarsuha. Tajjeb nagħmlu talba issa. Mulej Ġesu aħna nsejħulek mulej. Nsejħulek hekk fit-talb personali tagħna, nsejħulek mulej fil-liturġija, nsejħulek hekk fil-kant tagħna. Inti tassew il-mulej tagħna, aħna nżilnik biex inti tkun is-sit tal-ħajja tagħna. Però nirringrazzjawk mulej għaliex inti urejtna illi inti trid ħajja ġenwina illi taqbel mal-kliem tagħna. Għaliex inti
il-verità fiha nfisha u tridna ngħixu fil-verità. Nitolbuk l-ewwel nett mulej Ġesu illi tbedna mill-ipokrizija, illi inqarqu bl-oħrajn billi nippruvaw nagħtuhom immaġni ta' nfusna illi fir-realtà maħniex. Però nitolbuk li tgħinna wkoll biex aħna ma nqarqux lilna nfusna, biex aħna ma naħsbux li aħna forsi anke aktar qaddisin milli aħna, li aħna narfu minn aħna quddiemek f'għajnejk. Nirringrazzjawk li inti tapprezzana u tħobbna u li aħna ta' valur enormi għalik għaliex xerrid demmek għalina, però nitolbuk tgħinna li aħna ngħixu fil-verità, nkunu nistgħu naraw x'qed nagħmlu bil-ħajja tagħna, għalkemm qatt ma nifhmu lil nfusna b'mod sħiħ għaliex aħna limitati, nitolbuk li almenu Ġesu tgħinna illi nibnu l-ħajja tagħna fuq l-imħabba, fil-konkret, anke meta l-affarijiet jidhru diffiċli, anke meta biex tħobb donnok għaddej minn tempesta. Ma nirringrazzjawk mulej Ġesu għaliex inti twedna illi min jibni fuqek, inti li inti l-pedament veru kif qalilna San Pawl, jibqa' fis-sod. Mulej saħħaħ lil kull wieħed u kull waħda minna. Ejna biex ngħixu il-kelma tiegħek biex inħarsuha bħalma ħarsitha u għożżitha Ommok Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna drubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn teni. Amen. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha.